L-għonet nasib li mutanċ kienet okkażjoni biex ngħidlek ta' ċelebrazzjoni minħabba il-natura tal-każ imma ġurnata ta' rikonoxximent. Bħala gvern derinna li għandna nirrikonoxxu il-sofferenzi li għaddew minnhom in-nies għandna noffru kompens għalkemm dak iż-żmien ħadd ma kien jaf. Għadu jaf xi jagħmel l-asbestosis naħseb li okkażjoni ta' ġustizzja soċjali. Llum sar ġustizzja ma' numru ta' ħaddiema ex ħaddiema tal-Malta Drytox. Inti li kont hemmhekk tista' tgħid, ovvjament ħassejt is-sofferenzi tagħhom. Xi fisser dan il-kumpens għal dawn il-ħaddiema? Huwa ta' sodisfazzjon kbira lija li llum qed nara daw il-ħaddiema jieħdu dan il-kumpens. Dan għaliex ma kellhomx għalfejn joqogħdu jmorru l-qorti. Snin dragging li jdumu snin twal u minn ħafna spejjeż li mbagħad jieħdu meta taqta' l-ispejjeż, meta tieħu snin u kollox jekk jaraw ġustizzja għax jekk jilħqu għal ġustizzja ikunu allura din hija s-sodisfazzjon tiegħi li llum attendejt għal din l-okkażjoni, ħdimna liha veru għamilna sena niġbru d-dokumenti, sena li ma kienx faċli għax biex tiġbor dokumenti nofs l-uffiċini magħluqin kellna dik il-problema wkoll tal-COVID-19, ma fl-aħħar wasalna. Allura all's well that ends well.